Mhux minnu li tkabbir ekonomiku qiegħed jikber minħabba li l-popolazzjoni ta' pajjiżna qed tikber iżda minħabba l-ħolqien tax-xogħol. Sostna dan il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta l-Professur Philip von Brockdorf b'reazzjoni għal bosta rapporti li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna qed jikber minħabba l-immigrazzjoni. Dan imur kontra kull ħaġa li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija fl-aħħar jiem fejn sostna li l-Gvern qed iġib lil ħaddiema barranin biex isostni l-ekonomija. Ħafna diskors li qed jitqal li l-tkabbir ekonomiku ġej minħabba il-popolazzjoni qed tikber eċċetera u ġejjin ħafna nies minn barra. Qed jiġu minn barra għaliex qed jinħoloq ix-xogħol. U x-xogħol ovvjament qed jinħoloq minħabba investiment, konsum akbar eċċetera. Ġifieri hekk ma jkunux hawn ħolqien tax-xogħol, il-ħaddiema minn barra ma jiġux. Fuq post fuq il-medja soċjali von Brockdorf qal The main determinant of migration is employment opportunity, mainly in the private sector, and so the argument that the increase in Malta's population, including migrant population, is government-induced is neither here nor there. U għafakkar li aktar għal-kwistjoni tal-qatt f'Malta qegħdin f'livell massimu ta' impjiegi. Kemm bħala investiment, speċjalment fis-settur privat, u kif ukoll bħala konsum, jiġifieri dak li nikkonsmaw, dan qed iwassal hemm żieda kemm fil-investiment u kemm fil-konsum. Issa dat tkabbir kollu qed iwassal biex ovvjament jinħolqu vakanzi tax-xogħol, postijiet tax-xogħol, opportunitajiet tax-xogħol mhux biss għall-Maltin imma ovvjament għall-barranin ukoll għaliex m'hemmx biżżejjed Maltin biex ovvjament jimlew il-vakanzi kollha ta' xogħol li tinħolqu preżentement. Il-Professur Philip von Brockdorf faħħa l-inizjattivi u l-kundizzjonijiet li qed joħloq il-Gvern preżenti biex jattigra aktar investiment barrani fil-waqt li jissimplifika. Kull investiment jiġi f'Malta għaliex hemm il-kondizzjonijiet biex ngħidlek biex isiru dak l-investiment. Ġifieri l-kondizzjonijiet jinħolqu mill-Gvern, mill-Aġenziji tal-Gvern biex jiffaċilita ovvjament l-investiment. Ġifieri mingħajr l-infrastruttura biex ngħidlek il-faċilitajiet biex isir l-investiment, l-investiment ma jasalx. Huwa kellu aħbar pożittiva kif jidher li dan it-tkabbir għas-sena li ġejja se jkompli għaddej. Żgur għas-sena d-dieħla jidher ukoll li se jkollna ritmu ekonomiku qawwi wkoll li ovvjament se jattira aktar ħaddiema minn barra. Imma jattira ħaddiema minn barra għax qed inħolqu posti ta' xogħol. Kieku ħaddiema ma jiġux.